Huwa importanti li naraw is-settur tal-arti b'mod holistiku kif dan is-settur jista' jkun parti minn ekonomija ċirkulari. Din kienet it-tema ewlenija li ġiet trattata waqt laqgħa bejn il-Mejja u l-Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fejn l-Assoċjazzjoni tal-Industrija tad-Divertiment u l-Arti preżentat il-pre-budget document tagħha. Marija Gallia, il-President ta' din l-Assoċjazzjoni, saħqet li hemm bżonn li l-arti u l-kultura tingħata iktar importanza. Hija spjegat ukoll li l-arti ġġib lejn pajjiżna turiżmu ta' kwalità. Minnaħa tiegħu il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg sostna li kien propju għalhekk li fix-xedow tal-arti u l-kultura żied il-creative economy u spjega li l-Partit Nazzjonalista jemmen li meta l-arti ġġib turiżmu ta' kwalità dan ħalli dħul li jista' jsarraf għal iktar investiment fis-settur tal-arti u l-kultura. Marija Gallia kienet akkumpanjata minn Marilena Gauci, il-Viċi President ta' Mejja, u s-Segretarju Ġenerali Nicole De Bono. Flimkien għamlu referenza wkoll l-iżbilanċ fl-investiment fis-settur tal-arti u l-kultura bejn is-settur privat u s-settur pubbliku. Għal din il-laqgħa, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mix-Shadow Ministers Adrian Delija u Julie Zara.